naraw li kulħadd ikollu f'idejh il-palm u ż-żebbuġ ħalli b'dan is-sinjal illi bih sejrin nifirħu ma' Ġesu li matul din il-ġimgħa sejjer isaltan bir-rebħa tiegħu fuq il-mewt innub fuq is-salib inkunu nistgħu nakkumpanjah fid-daħla tiegħu fil-belt ta' Ġerusalemm biex iwettaq ir-rieda tal-missier. Nitlob lill-katekisti u l-membri tal-Kunsill Parrokjali biex ikomplu jqasmu l-frijej taż-żebbuġ lil dawk li m'għandhomx. Araw li kulħadd ikollu fera taż-żebbuġ f'idejh. Flimkien mal-karta tal-kant li sejrin nużaw aħna u mexjin lejn il-katedral fil-purġissjoni qasira li sejrin nagħmlu flimkien. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti Jeżis. Sa mill-bidu tar-Randan imqaddes aħna ħejjejna l-qlub tagħna b'mejjel ta' ndiema u mħabba. Illum inġbarna hawn flimkien biex mal-Knisja kollha nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Mulej, jiġifieri il-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Kien għalhekk li Ġesu daħal Ġerusalemm biex itemm dan il-misteru. Għalhekk fidi sħiħa u b'qalbna kollha inġeddu t-tifkira ta' din id-daħla għas-salvazzjoni tagħna. Ejjew nimxu wara l-mulej biex għall-grazzja ta' Alla nissieħbu ma' Kristu fit-tbatija u s-salib tiegħu ħalli jkollna wkoll semm miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-barka tiegħek qaddes dawn il-frijej biex aħna illi ser nimxu ferħana wara Kristu Sultan iseħħilna naslu f'Ġerusalemm ta' dejjem bis-saħħa tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hosanna, Hosanna, Hosanna Floridas Mewis. Hosanna, Hosanna, Hosanna Floridas Mewis. Nollu l-ismek mulej, għal-Biblija tifkin. Nollu l-ismek Hosanna Floridas Mewis. Gloria, Gloria, Gloria nirre ta' rejit. Gloria, Gloria, Gloria nirre ta' rejit. Nollu l-ismek mulej, għal-Biblija b'tifħir. Nollu l-ismek missier għaddis, Hosanna Floridas Mewis. Il-mulej ma'kom, għari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad it-triq u beda tila lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. U meta wasal qrib Betfaġe u Betanja, ħdejn l-olja li jgħidula taż-żebbuġ, bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u għalilhom: morru fir-raħal ta' Biswitna. Kif taslu, issibu felu marbut li ħadd qattadu ma rikeb fuq. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom għalfejn qegħdin tħolluh, għidulu hekk, il-mulej għandu bżonnu. Dawk li kienu mibgħuta marru u
u sabu kollox kif kien qalilhom. Huma u jħollu l-felu, is-sidin tiegħu qalulhom għalfejn qegħdin tħollu il-felu. Huma wieġbu għax il-mulej jeħtieġu. Imbagħad ġibu l-felu lil Ġesu. Għedu li mnata tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuqu. Huwa u għaddej, firxu li mnata tagħhom fit-triq. X'kien imbagħad kien qorob lejn in-niżla tal-għolja taż-żebbuġ, il-kotra kollha tad-dixxipli bdiet tfaħħar lill-Alla bajjar ta' fer u bleħen għoli għall-leġwijiet kollha li kienu raw. U bdew jgħidu: Imbierek is-Sultan li ġej f'isem il-mulej, sliem fis-sema u glorja fl-ogħla tas-smewiet. Xi wħud mill-Fariżej li kienu qalb il-folla qalulu: Mgħallem, ċanfarhom lid-dixxipli tiegħek. Iżda hu weġibhom u qal: ngħidilkom li jekk jisktu huma jgħajjat il-ġebel. Il-kelma tal-mulej. Ħufti Eżies, ejjew nimxu bis-sliem u ngħidu bil-ferħ lil Ġesu kif darba għamlet il-kotra tal-Lut. Issa sejrin nibdew mixjien f'purċissjoni bil-mod ma nitilfux il-ġabra li konna fija sissa. L-ewwel jimxi s-salib imżejjeb bil-palm u ż-żebbuġ, warah jimxu l-ampatini, is-saċerdoti, l-isqof, u imbagħad nimxu aħna. Nitlobkom sabiex anke intom it-tfal tieħdu l-karta tal-kant u sejrin inkantaw flimkien. Sejrin niżlu minn dan it-taraġġ u nibdew ftit ftit mexjin forma ta' purċissjoni lejn il-katedral. Nitlobkom sabiex nitlu fil-knisja, nitilgħu, nimlew is-siġġijiet fuq quddiem u hemmhekk anke hemmhekk xi jkunu ħanibdew il-quddiem. It was a lovely day, and the bush
Kristus. Tajtna rebħa ta' kull żmien, dik tal-ħajja fuq il-meħew, dik tal-maħfra fuq it-tnub. Flimkien, iftħu qalbkom, raħal Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bniedem, iftħu qalbkom mingħajr biża' fittex il-qalb. Nibqgħu telejn il-fuq, ħanimlew is-siġġijiet fuq quddiem, nibqgħu telejn il-fuq. Nibqgħu telejn il-fuq. Il-qalb tiegħek illi jħobbu lill-bnedmin. Flimkien iftħu qalbkom. Iftħu qalbkom beraħ għal Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bniedem. Iftħu qalbkom mingħajr biża' fittex il-qalb lil Kristu. Kristu għaddejt Alla flimkien. Dawk li għadhom deħlin mill-Knisja jibqgħu telejn u jsibu posthom anke fil-ġnub tal-Knisja. It-tfal iż-żgħar inġibuhom fuq quddiem ma tbaqax isiġġu hawnhekk fuq quddiem. Isib postu kulħadd wara illi nkunu nġbarna, nkunu nistgħu nagħtu bidu għal quddiesa. Dawk li m'għandhomx fejn joqogħdu bil-qiegħda fejn il-bieb joqorbu jitilgħu fil-kappelluni ħdel l-artal fuq kull naħa fejn hawn is-siġġijiet u nistgħu nifirxuhom. Anki intom it-tfal issa qumu bil-wieqfa, impoġġu l-frijej rebtana fl-art, ħalli nibdew it-talba tal-quddiesa flimkien. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà meta rid li s-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek atina li s-sabar tiegħu jkun ta' talejm għalina u li jisħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Alla ser tħejjina għar-rakkont tal-passjoni li ser nisimgħu billi twaslilna żewġ siltiet, waħda mill-profeti Iżajja u l-oħra tal-Apostlu San Pawl li jagħtuna t-tifsira tal-mewt ta' Ġesu. Nisimgħu b'attenzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-lajjin b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjimni lil-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbisx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi bħażniet, jien naf li ma jkollix nix nistħi. Il-kelma tal-mulej. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Flimkien. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jitku bija, jgħajbuni ħarku rashom u jgħidu fidejn il-mulej intela ħajjilsuhu. Ħaj salvahu la bihi taxxa. Alla tiegħi għaliex tlaqtni.
Ara l-klib daru bijej, ġema ta' nisżina trosni, tabbu l-ideja u riġleja, nistanu tadmi kollu. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni, ħwejġi jasmu bejnietom, għall-libsa tiegħu jaqtow ix-xorti, immint mulejla titbieħeġ, għajnuna tiegħi fittexenni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni, inxandar ismek il-ħuti f'nofs il-ġeman faħrek, faħru l-mulej intom lantkom il-biża tiegħu, sebħu intom il-kolu li Ġakob, ibżgħu minnu intom il-kol nisel ta' Iżrael. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni, alla tiegħi, għaliex tlaqtni. It-tieni qari. Kristu ċekken lilu nnifsu għalhekk Alla qollih. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippini. Ġesu Kristu li jgħid li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-siri. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi, sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sas mewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u fqiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għal kubtejhom u kull il-sien jistqar. Ġesu Kristu hu l-mulej, għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Issa nitħejjew sabiex nissemgħu ir-rakkont tal-passjoni skont San Luqa. Huma l-paġni l-aktar reżies li jirrakkuntaw il-passjoni ta' mħabba ta' Ġesu li waslitu li jagħti ħajtu għall-fidwa tagħna. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-passjoni ta' Siedna Ġesu Kristu skont San Luqa. Meta sar il-ħin, Ġesu għad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u qalilhom: kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għejt magħkom qabel ma nbati, għaliex ngħidilkom
Dil-ikla min ix-sena mela iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. U qabad kalċi, radd il-ħajr u qal: Ħudu dan il-kalċi u waqsmuh bejnietkom, għaliex ngħidilkom minn issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasmu, newwilulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi u qal: Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Imma raw, hi dak li se jitradini qiegħda miegħi fuq il-mejda, għax tassew li bil il-bniedem imur kif hemm maqtuh, imma ħażin għalih dak il-bniedem li jitradih. Huma għalhekk dew jistaqsu xulxin min minnhom kien se jagħmel dan. Qed ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu jinżamm bħala l-ikbar wieħed. Imma hu qalilhom: Fost il-pagani islaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li jħadmu s-seta fuqhom isejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk. Imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżgħar wieħed u minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax min huwa l-akbar? Dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi? Mhux dak li jkun fuq il-mejda, imma jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi. U bħalma missieri ħejja saltna lija, hekk ukoll jiena nħejja għalikom biex tieklu u tixorbu fuq il-mejda tiegħi f'saltnati u toqgħodu fuq tronijiet biex tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. Xmun, ara, ix-xitan riedkom fidejh biex jaddikom mill-arbier bħal qamħ, imma jiena tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti imbagħad meta terġa' lura s-sewwa wettaq lil ħutek. Qallu xmun: Mulej, jiena lest li miegħek niġi saħansitra l-ħabs, lest li nieħu l-mewt ukoll. Imma Ġesu qallu: Ngħidlek Pietru li llum qabel ma jidden is-serduq tkun ċħadd għal 3 darbiet li inti tafni. Imbagħad qalilhom: Naqsitkom xi ħaġa meta bagħatkom bla borża u bla ħorġa u bla qorq? Huma weġbuh: Ma naqasna xejn. Qalilhom Ġesu: Imma issa min għandu borża iqis li joħodha miegħu u min għandu ħorġa wkoll u min m'għandux sejf ibih il-libsa ta' fuqu u jixtri wieħed. Għaliex ngħidilkom, jeħtieġ li jseħħ fiha dak li hemm miktub, jiġifieri li kien madut mal-ħżiena. Ta' bilħaq, dak li hemm miktub fuqi iseħħ. Qalulu d-dixxipli: Mulej, ara, hawn żewġ tisjuf hawnhekk. Qalilhom Ġesu: Biżejjed. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ. U d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom: Itolbu li ma titħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbijat minnhom daqs tefa ta' ġebla u nxteħed għarku btejh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid, warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derru l-anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb. Immu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob ħerqa akbar. Lara sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb mar ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin minħabba s-swiet il-qalb u qalilhom: Kif irqattu? Qumu bitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Kif kien għadu jitkellem, waslet ġema nies. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda wieħed mit-12 u dan resaq lejn Ġesu biex ibusu. Imma Ġesu qallu: Bewsa żilt Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem? Dawk ta' madwaru meta raw x'kien ġej qalulu: Mulej, tridx nagħtu bis-sejf. U wieħed minnhom ta' daqqa ta' sejf il-qaddej tal-qasis il-kbir.
u qatalu barra u dintu l-leminija. Imma Ġesu qal Iqfu biżejjed. u meslu id-dintu u fejqu. Imbagħad Ġesu qal il-qassasin il-kbar lill-uffiċjali tat-tempju u lix-xjuħ li ġew għalih. Qieskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf fil-bsaten. Meta kont inkun magħkom kuljum fit-tempju ma meddejtux idejkom fuqi. Imma din hi s-sija tagħkom u s-seta tad-dlamijiet. Imbagħad qabdu l-Ġesu ħaduh magħhom u daħħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir. Pietru baqa' wiexa warajhom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru, Pietru qam u qagħad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda għaddejja, waħħlet għajnejja fuqu u qaltlu Dan ukoll kien miegħu iżda hu ċaħat u qalilha mara anqas biss nafu wara ftit raħ ħaddieħor u qallu intu ukoll wieħed minnhom imma Pietru wieġbu. le sieħeb minix Għaddiet xi sija u rġa' kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid iva tassew dan ukoll kien miegħu għax dan ukoll mill-Galilija iżda Pietru qallu ma nafx x'inti tajt sieħeb u minnu fih kif kien għadu jitkellem is-serduk id-den. U l-mulej dar u ħares lejn Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu. Illum qabel ma jidden is-serduk int tkun ġa ċħadni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. L-irġieli kienu qegħdin iżommu lil Ġesu dew jgħadduh biż-żuffjett u jgħajsawtuh. U għattewlu wiċċu u bdew jistaqsuh u jgħidulu aqta min tajilek din id-daqqa u għadu jgħajruh b'ħafna kliem ieħor. Meta sebaħ iltaqat il-ġemma tax-xjuħ tal-poplu l-qassasin il-kbar u l-kittieba u ħadu lil Ġesu quddiem is-Sinedriju u qalulu jekk inti il-Messija għajdilna iżdu eġibhom. Jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma tweġbux, imma min issa l-qudiem bil-bniedem ikun bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-kol qalulu inti mela liben ta' Alla qalilhom Ġesu. Intom stess qegħdin tgħiduh, iva jien. U huma qalu xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda għax smajnija aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġemgħa kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu aħna sibna li dan il-bniedem qiegħed ixewwex lill-ġens tagħna li mhuwiex iħalli lil min iħallas it-taxxa lil Ċesri li qiegħed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu saqsih u qallu int is-Sultan tal-Lut u wieġbu Inti qiegħed tgħidu. Pilatu qal il-qassisin il-kbar u l-kotra tan-nies ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem iżda huma beqgħu jinsistu u jgħidu qiegħed ixewwex lill-poplu u jgħallem fil-ludija kollha. Ibda mill-Galilija sa hawnhekk stess. Kif sema dan, Pilatu saqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilea. Meta sar jaflu kien minn naħħa li kien jagħmel minn Erodi, batu qudiemu għax f'dawk il-jiem ukoll Erodi kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna meta ra Ġesu għax minn dak li kien sema fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah bit-tama li jara li jagħmel xi sinjal. U għammillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġbu xejn. L-qassisin u l-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi flimkien mas-soldati tiegħu bdew iżebelħuh u jgħadduh biż-żufjett. Libsu libsa ta' kuluri l-ellex u raġa' batu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fil-modi kellhom għal xulxin. Imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejjaħ flimkien il-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu u qalilhom ġibtuli quddiemi lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex lill-poplu.
Ara, jiena stħarriġtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. U anqas Erodi ma sab għax raġabatu qudiemna. Qegħdin taraw mela li ma għamel xejn li ħaqqu l-mewt, għalhekk nagħtih iswat u nitilqu. Iżda huma qabdu jgħidu l-kol f'daqqa. Għateħ il-mewt lil dan, itilqilna il-Barabba. Dan Barabba kienu tefew il-ħabs minħabba rewwixta li kienet qamet fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi rid jitlaq il-Ġesu olla leħnu u reġa' kellimhom. Żuma qabdu jgħidu aktar minnu u jgħidu salbu, salbu. Għat-tielet darba għalilhom imma dan x'għamel ħażin. Ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqu l-mewt, mela nagħtih iswat u nitilqu. Żuma b'ħafna għajjad baqgħu jinsistu jitolbu li jkun imsallab sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu qataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom il-min talbu, ġifieri lil dak li kien mixħut il-ħabs minħabba r-rewwiex ta' qtil u lil Ġesu tajulhom bħalma xtaqu. Inqumu bil-wieqfa. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu Xmum minn Ċirene li kien ġej lura mir-Raba u għabbew bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidirhom jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux lili jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għax araw qatt jiġi żmien meta jgħidu ħien jadik li m'għandix tfal, ħien il-ġuf li qatt ma wiled u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji aqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna. Għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh lit-sok meta għadu aħdar, mela x'isir minnu meta jinxef? Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ irġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt tiegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu lil ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor ix-xellug. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Imbagħad tellgħu x-xortu u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm iħares waqt il-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu innifsu jekk dan hu l-Messija il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu rejħ newlulu imbit qares u qalulu: Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kidba li kienet tgħid dan hu s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu bdew jgħajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltina tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek illum tkun fil-ġenna miegħi. Għal ħabta tas-sitzija waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa' sija għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju ċċarrat min-nofs, imbagħad Ġesu għajjat għajta kbira u qal: Missier, fidejk jinnerħi ruħi. U kif qalek ħarġet ruħu. Ninżlu għarkubtejna f'mument ta' skiet.
Iċ-ċenturjun meta rax ġara beda jfaħħal l-Alla u jgħid: tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw, meta raw din il-ġrajja reġgħu lura jħabbtu fuq sidilhom. Dawk kollha li kienu jafuh għadu jaraw kollox mill-bogħod. Hekk ukoll xi nisa li kienu ġew warajh, so minn meta kien għadu l-Galilea. U kien hemm wieħed, Giuseppi, membru tal-Kunsill, imma raġel tajjeb u ġust, li ma kienx qabel mal-membri l-oħra dak li rridu u f'dawk li jagħmlu. Kien minn Arimatea, belt tal-Ludija, u kien jistenna is-salta ta' Alla. Dan mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżluh mis-salib, kefnu fl-iżar u qiegħdu f'qabar maqtuħ fil-blat li fih kien għadu ma tqiegħed ħadd. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien għoddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilea ma' Ġesu marru wara Giuseppi u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu l-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fejjaħ u l-mirra. Is-sibt għaddew fil-mistrieħ skont il-preċett tal-liġi. Il-kelma tal-mulej. Saħħa għandha ħarsa meta il-mamija u d-dedi ħarsu lejkom. Iħarsu lejkom il-mami u d-dedi kultant iwa jew le? Iwa, mhux hekk iħarsu lejkom. U jħarsu lejkom imma bajnejhom imberqejn. Intom x'tindunaw meta jberqu lejkom, meta jħarsu lejkom bl-ikraħ. X'tindunaw? Għamilna xi ħaġa ħażina. Hekk jew le? Imma meta jħarsu lejkom biħlewwa, bimħabba, biħnina, intom xi tħossu? Tħossu l-imħabba tal-mami u d-dedi. Hekk jew le? Fil-Vanġelu tal-lum li għadna kif smajna twil hemm ħarsa li għandna bżonna kollha kemm aħna. Il-ħarsa taħnina li Ġesu jitfa fuq Pietru wara li dan, dritt wara li dan lil dawk ta' madwar jgħidilhom għal 3 darbiet ma nafux. Saħansitra sal-luqa jgħidilna jibda jisħet u jidej li ma jafux. Aħna għandna bżonn ta' din il-ħarsa taħnina, ta' din il-ħarsa ta' mħabba. Mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha li m'għandniex ċans inħarsu lejn xulxin. Għandna ħafna mezzi u modi kif nikkomunikaw, imma m'għandniex ftit ħin biex noqogħdu inħarsu lejn xulxin. Din il-ġimgħa li qed nibdew hi l-ġimgħa li fiha se ntawlu din il-ħarsa ta' mħabba li Ġesu għandu għal kull wieħed u kull waħda minna. Mhix ħarsa ġenerali bħal tiegħi, jien qiegħed inħares lejkom b'mod ġenerali. Imma ħarsa li tinfet l-għajnejn, il-qalb, l-istorja, il-familja ta' kull wieħed u kull waħda minnkom. Ħamis ix-xirka fil-għaxija, anke fil-għodu ma fil-għaxija. Il-ġimgħa l-kbira, iċ-ċelebrazzjoni tal-adorazzjoni tas-salib u il-velja tal-għid. Huma 3 momenti li se jġebdu, se jtawlu din il-ħarsa ta' mħabba li aħna tant għandna bżonn. Il-mulej Ġesu jagħtina llum li nitqanqlu, li nitħeġġu biex inkunu hawn, biex nipparteċipaw, biex nieħdu sem ħalli ngawdu mill-imħabba li toħroġ minn dawn l-għajnejn mimlija ħnina għal kull wieħed u kull waħda minna.
jew nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweċċaħ flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies, ejjew induru lejn Alla li batilna lill-Ibnu Ġesu bħala l-qaddej li jobda sal-mewt tas-salib u nidħlu miegħu Ġerusalemm biex niċċelebraw il-misteru tal-Għid li tolbuh u ngħidulu imbierek minn ġej f'isem il-mulej flimkien, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. għall-Knisja li tinsab fl-Art Imqazza biex issir sinjal ta' għaqda u mħabba bejn dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Għall-paċi fl-Art ta' Ġesu biex titnissa l-klima ta' fiduċja bejn l-Iżraelini u l-Palestinjani mibnija fuq dialogu u rispett lejn xulxin. Nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Għall-pellegrini li jżuru l-Art Imqazza biex iġeddu l-fidi tagħhom fin-mulej li daħal Ġerusalem biex jisalvana. Nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Għalina biex nikbru fl-arfin tal-kelma tiegħek li fiha niltaqgħu ma' Ġesu u l-Evanġelju tiegħu. Nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Inroddulek ħajr, Missier Qaddis, għad-don ta' din il-ġimgħa li fija ser nidħlu fil-fond tal-misteru tal-imħabba tiegħek murja lilna bil-mewt u l-qawmien ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wief għall-offertorju. Nresqu l-offerti tal-ħobs u l-inbit lill-artal biex jiġġedded is-sagrifiċċju li bih Ġesu wettaq il-fidwa tagħna. Inkantaw flimkien.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina. Mhux għax jisħoq ilna minħabba xi jemil tajjeb tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għalina ħatja, u għal-ħżina jilqa l-kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, il-mulej Alla tal-eserċti, ismewitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Ibirek niġġej, fis-sem il-mulej, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Qaddis tas-sewient mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħajl-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u tlaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek il-benefatturi ta' dan il-katedral, Mario Azzoppardi u Cettina de Brincat, Michael Mejla u Francis Cardona, Manuel Saliba, l-erwieħ tal-familji Xikluna u Attart, Carmen Kurmi u Arnold Farrugia, li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek,
Ek ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-appostu il-qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Li inti f'ismewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnuk u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Issa nitlobkom sabiex noqogħdu bil-qiegħda ħalli ninġabru għal mument ta' żgħir ta' tqarbin u għal aqwa mod sabiex aħna nsiru ħaġa waħda mal-misteru tal-mewt il-qawmin ta' Ġesu. Sejjer ikollna 3 saċerdoti fin-nofs. Fil-passaġġ tan-nofs ħatitla fil-liera waħda biex mill-istess passaġġ tinżel l-istess fil-liera. Dan sabiex nevitaw biex ħadd min-nofs ma jmur fin-navi. Waqt illi fil-ġnub jibqgħu fil-ġnub u sejjer jiġi s-saċerdot jaqarbinkom fil-ġnub. Nitlobkom sabiex inżommu l-ġabra anke wara tqarbin. It-tfal li m'għamlux l-ewwel tqarbina joqorbu bidejhom marbuta biex is-saċerdot jagħmlilkom is-sinjal tas-salib.
Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna l-premju li lejh aħna mixjin bi Kristu Sidna. Amen. Fit-tmiem ta' di ċelebrazzjoni ħeġġeġ lilkom it-tfal u l-familji sabiex tieħdu magħkom dawn il-frijej imbierka ta' żebbuġ u tpoġġuhom din iġbija ta' Kristu Kurċifiss fid-djar, fil-kmamar tagħna u fil-postijiet tax-xogħol. Dak huwa sinjal li aħna din nipparteċipaw għal darb'oħra f'din is-sena f'dan il-misteru kollu ħajja bħalma jiġdu dawn il-frijej ħodor ta' dawn il-frijej ta' żebbuġ. U allura ħuduhom magħkom. Issa għada it-tnejn għalikom it-tfal fil-5 sejn niltaqgħu flimkien hawnhekk fil-Knisja biex ikollna tħejjija u tifsir għal jiem eżies tal-ħamis il-ġimgħa u s-sibt. U allura għada it-tnejn ukoll l-aħħar jum tal-katekizmu, anke tfal li normalment nhar ta' tnejn ma jkollhomx il-katekizmu inħeġġiġhom jingħaqdu magħna mill-5 sas-6 hawnhekk fil-Knisja. Imbagħad inħeġġiġkom ħafna ċelebrazzjonijiet ħames ix-xerka fis-7 ta' filgħaxija, il-ġimgħa l-kbira fit-3 u sibt il-għid fit-8 ta' filgħaxija, l-akbar ċelebrazzjoni. Nħeġġeġ lilkom il-ġenituri norganizzaw ruħna b'tali mod ħalli nġibu tfal tagħna ħalli jkunu jistgħu jieħdu sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. L-aħħar kelma illum għandna jum ta' qrar għaddejtu lill-ġurnata kollha, naħsbu nsibu ħin ħalli niċċelebraw qrara bitħejjija għall festa l-kbira tal-Għid. Alla l-missier ta' kull ħnina li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba jagħtikom li taqdu l-Alla u lill-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal ħajja ta' dejjem lilkom li temnu li l-mewt ta' Kristu teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Amen. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu, hekk il-mulej isaħibkom miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.